bla dubju il-Prim Ministru ma jistax jibqa' ċassi. Il-Prim Ministru għandu r-responsabilità illi f'dan ir-rigward jibgħat għar-Reżenku Tajjar jara x'inhu l-pożizzjoni tagħha u anka jitloba terfa' responsabilità. Ma jistax ikollu fiħdanu persuni illi qegħdin jimxu b'dan il-mod. Din kienet id-dikjarazzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt kollegament telefoniku fuq Net FM u kien qed jagħti l-ewwel reazzjoni tiegħu dwar l-aħħar aħbar xokkanti li ħarġet fil-konfront ta' membru tal-Gvern Laburista dan meta fl-aħħar sigħat rapporti indikaw li s-Segretarju Parlamentari Rosjenku Tajjar kienet għamlita ta' sensara għal Jorgen Fenech is-sit ta' 17 Black. Il-Prim Ministru jrid jgħidilna jekk ma jieħux passi. X'inhu li qed iżommu? Għalfejn il-Prim Ministru huwa daqshekk idejh marbutin, għalfejn huwa ċas ma jistax jieħu azzjoni. U x'aktar xi raġuni tkun illi kif illum nafu illi l-Labor fil-Gvern għandek numru ta' persuni li jafu ħafna fuq xulxin u li wieħed jibża jikxef il-ieħor jew li wieħed jibża jieħu azzjoni kontra l-ieħor. Din hija l-għaqda illi għandu l-Partit Laburista fil-Gvern għalhekk huma maqudin għaliex maqudin jattu lil xulxin. Bernard Grech saħaq li l-kwistjoni tibqa' l-impunità tal-Gvern Laburista li l-membri tiegħu jaħsbu li jistgħu jagħmlu li jridu jidħlu f'negozju u relazzjonijiet mill-qrib ma' persuni li huma implikati f'allegazzjonijiet serji dan meta fi żmien meta saru dawn it-trattati dwar ir-residenza in kwistjoni diġà konna nafu li Jorgen Fenech u sit il-kumpanija 17 Black. Tul l-intervent tiegħu fuq Net FM, Bernard Grech tkellem ukoll dwar intervista tal-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana li deret fuq gazzetta lokali hawnhekk il-Ministru ammetta li kien żball li pajjiżna mport eluf ta' barranin biex jaħdmu f'pajjiżna b'dak li jsejjaħ cheap labor. Dan kien proġett li fuq quddiem-net tiegħu kien fil-fatt Clyde Caruana meta dak iż-żmien kellu kariga għolja fil-Jobs Plus. Illum il-Ministru tal-Finanzi qed jaqbel mal-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Ejja ma nħarsux lura, nħarsu lejn qudiem kif jien nħobb nagħmel. Nħobb pjaċir illi l-Ministru tal-Finanzi qed jirrikonoxxi l-iżbalja. Ejjew nirrikonoxxu illi l-triq qudiem hija propju li jkollna impjiegi ta' kwalità imejjew naħdmu ħalli l-ewwel ħaġa nerġgħu nirripristinaw isem Malta għaliex huwa importanti għal kull qasam ta' negozju għal kull qasam ta' impjieg għall-ekonomija tagħna. U saħaq li fl-istess ħin għandna naħdmu flimkien biex ikollna niċċeġ ġodda hawnhekk il-kamp tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif f'7 snin il-Gvern ma sab ebda niċċeġ ġodda biex anke joffri futur lit-tfal u żgħażagħ Maltin u Għawċin. Fit-tmiem l-intervent tiegħu Bernard Grech saħaq li jixtieq li fil-politika kulħadd iħaddan id-differenzi tiegħu, però nifmu li għandna niċċelebraw id-differenzi tagħna għax tuna l-opportunità li flimkien inħadmu d-demokrazija.